Ix-xahar iddieħel madwar 370 familja se jibdew jibbenefikaw minn roħs fil-kontijiet tal-enerġija kif tibda titħaddem l-iskema li permezz tagħha jingħaqdu mas-solar farm li qed jinbena fil-Fiddin limiti tar-Rabat. Dan is-solar farm mistenni jitlesta f'Ottubru li ġej, anke jekk il-benefiċċji tiegħu se jibdew jinħassu minn qabel. Ħabar dan il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi waqt żjara li għamel dan il-proġett. Proġett li qed jieħu l-ħajja. Wara l-aktar kmieni din is-sena, il-Gvern ħass li għandu jagħti inċentiv lil dawk il-familji li m'għandhomx bejt biex huma wkoll jinvestu f'enerġija rinnovabbli. Proġett li l-benefiċċji tiegħu huma diversi. Madwar 600 tunnellata ta' CO2 issa ħanitek niġġis fl-arja se jonqos fis-sena meta tikkalkula għaliex mhux qed niġġeneraw l-elettriku mill-fuel u affarijiet bħal dawn. Fi dawn huma importanti ħafna, però dak li jkun tajna opportunità li jista' u ma fejn m'għandux fejn investi fuq il-bjut għax m'għandux bjut għandu s-opportunità biex investi u das li kieku suħa grant meta hu kellu bejt. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma Daniel Azzopardi spjega iżjed dwar kif se titħaddem din l-iskema li ser tkun valida għall-20 sena li ġejjin. Ser taħdem billi kull xahar jibdew jirċievu discount jew anke credit, jiddependi kemm jkun smaw fil-kont tagħhom li jirċievu nagħand l-arms. Il-Gvern qed iħares lejn diversi siti oħra biex jiżviluppa iżjed solar farms madwar il-Gżejjer Maltin, fosthom anke barrieri magħluqin illi bħalissa huma bla użu. Għandna aktar proġetti x'nagħmlu, saċ fadlinna madwar 90 megawatt peak ta' renewable energy x'nilħu biex intik idea dan il-proġett ħajkun jiġġenera kważi 1 megawatt peak. Ġifieri għandna kważi ġifieri 98 l-spazju ekwivalenti xiġi installat ta' pannelli. Apparti li se jkunu mejjuna diversi familji permezz ta' din l-iskema, pajjiżna se jkun eqreb lejn il-miri tal-Unjoni Ewropea dwar l-enerġija rinnovabbli. Mhux faċli però qegħdin on track u fil-fatt konfermatu l-Kummissjoni Ewropea li l-affarijiet huma on track. Intant il-Gvern jgħid b'diskussjonijiet ma' kumpaniji privati biex huma wkoll jidħlu għal proġetti bħal dawn. Dan il-proġett ġie jiswa kważi €1,500,000 u bkollu se jitwaħħlu 4,000 pannella fejn dawn qed jitwaħħlu brata ta' 200 pannella kuljum.